Il-Viċi Kap Nazzjonalista David Agius ma kienx jaf lanqas jgħid kemm ser ikun l-ammont ta' dejn għal pajjiżna biex Bernard Gregg iwettaq il-weda ta' biljun euro jekk ikun Prim Ministru. Tafu tgħidu li n-negozji eżattament kemm minnu se jkun self u dawk li diġà qegħdin fis-settur joperaw jistgħu jibbenefikaw minnu? Agius li qed jaspira li jkun deputat Prim Ministru f'inqas minn xahar ders komdu għall-aħħar meta mistoqsi dwar liema ċifra ta' self hija tajba jekk hux dik ta' 50% imħabbra minn Bernard Gregg jew dik fil-Manifest Nazzjonalista ta' 70%. Minflok Agius infex jitkellem dwar kollox barra dwar dak li staqsejnieh u mistoqsi għad-dettalji waqt kampanja elettorali qal li m'hemm xaġla. Qed tieħu l-ħin biex taħsibha, Dr. Onorevoli Agius. L-elezzjoni fi-26 ta' Marzu m'għandniex ħaġla. Le għax saqsejtek mistoqsija u għadek ma tajtniex tweġiba dwar proposti tiegħek stess dawn. Għandek xi ħaġla. Għax dejjem iddumu titkellmu dwar ħafna affarijiet u ma tweġbunix. Il-bieraħ l-istess għamel il-kap tiegħek. Titkellem inti? Le qed nistaqsik għax m'intix twieġeb. Lest. Thank you. Ħatħallini nwieġeb? Nisperaw li tweġibna. Grazzi. Mhux qed nagħmlu dibattitu hawnhekk. Nagħmlu dibattitu meta trid. Nuni u nagħmlu dibattitu. Imma hawnhekk qed nitkellmu Għax jekk instaqsik fuq A ma tweġibniex fuq l-alfabet kollu u ma tweġibniex fuq A le? Wara li l-Partit Nazzjonalista ħareġ sejħa biex il-ġurnalisti attendu konferenza stampa biex jagħmlu l-mistoqsijiet tagħhom, David Agius spiċċa jgħid lil ġurnalista One News biex jistiednu fuq programm jekk irid it-tweġibiet. Meta trid stedni fuq il-wan. Niġi u għamil id-domandi. Jien ġurnalisti, ħasa qed nagħmilek id-domanda u qas tweġibhom. Jiena tinwieġbek. Ma tinwieġbek kif nixtieq jiena u kif nixtieq li jiena. Inti twaqs id-domandi li tixtieq. Mhux fuq il-proposti li qed nistaqsik dwarhom, ma n-nies jarawh dan. Ħalli nwieġbu fuq il-pensjonijiet. Fuq il-pensjonijiet. Qed tisaqsina wkoll dwar il-biljun euro. Il-biljun euro semmejthom jien ukoll. Iżda fl-aħħar ma setax ikompli jaħrab u konferma li l-Partit Nazzjonalista għadu jrid jara kif se jiġib il-flus. Dan fil-waqt li bqajna ma natajna l-ebda dettall dwar kemm il-biljun euro ser jissarraf f'dejn l-pajjiż. Il-Partit Nazzjonalista ser ikun qiegħed jara il-metodu kif isib il-flus kif spjega il-kap tal-Partit Nazzjonalista hemm minnhom li ħajkunu self, hemm minnhom Kemm se jkunu percentaġġ? minnaħa. Kemm percentaġġ? Sempliċi di ta' għadek kif ikkonfermajt li ma tafx ta'